Dan ħanut ċensinu menswear ilu f'dan il-post 60 sena. Kien fetħu missieri li kien ħajjat u kellu l-ispazju hawnhekk biex iżid in-negozju mill-ħjata għal ħwejjeġ lesti. U dejjem ibbażajna fuq servizz u kwalità. Jiena u l-mara, Rita, inna issa hawnhekk 50 sena. Ħdimna, ġifieri dejjem rajna l-bidliet tal-moda, aġġornajna, irranġajna wkoll il-ħanut nagħmluh iktar adattat għal ħwejjeġ tar-ġiel. U ma kienx faċli għax ħajjitna dejjem kienet hawn, imma iż-żmien jiddetta. U wasal iż-żmien illi nagħlqu l-bieb. B'dispjaċir. Issa, jekk il-bambin irid, ingawdu li baqa'.